Fl-espożizzjoni tiegħu il-ferħ tal-Vanġelu, il-Papa Franġisku jagħti il-pjan tiegħu ta' kif għandha ssir il-ħidma tal-Nisrani kemm fih innifsu u wkoll fil-komunità li fiha jgħix. Jiena b'mod partikolari se nkun qed nitkellem dwar meta Papa Franġisku tkellem dwar il-Knisja bħala b'qalb miftuħa. U x'qed jifhem il-Papa bi Knisja bħala b'qalb miftuħa? Il-Knisja trid tkun bħal missier li ben il-ħali. Il-missier li kien fil-bib ta' barra, bil-bib miftuħ beraħ, jistenna li l-ibnu jerġa' jidħol fil-grazzja tad-dar ta' missieru. U allura il-Papa jgħid li l-Knisja irid ikollha il-bibien miftuħa beraħ biex tarrex u tilqa lil min jixtieq li jerġa' jikseb il-grazzja ta' Alla f'ħajtu. U bil-bibien miftuħa, il-Papa Franġisku qed jirreferi kemm għal bibien fiżiċi, imma wkoll għal bibien tas-sagramenti. Il-bib tas-sagrament, għaliex is-sagrament huwa il-bib li bih terġa' titħabbeb ma' Alla, tixrob mill-grazzja tiegħu. U l-Papa jgħid li dawna il-bib huwa miftuħ mhux għal perfetti imma l-mitinbin għad-dajfin. U li privileġjati li għaddu minn dawn il-bib tas-sagramenti huma l-foqra, il-morda, l-emarġinati, dawk li ma jistgħux ipattulek għal pjaċir li tagħmel magħhom. U f'dan il-kuntest il-Papa jkun anka jitkellem b'mod ċar mill-esperjenza tiegħu stess għax jirreferi għal pastorali li kien jagħmel fi Buenos Aires u partijiet oħra tal-Amerika t'isfel meta kien għadu saċerdot. Għaliex fi kliemu il-bib tal-Knisja huwa dejjem miftuħ b'mod privileġjat għal fqir, għall-emarġinat. U fuq kollox hija Knisja li toħroġ il-barra, Knisja li mhix monija bir-rikkezzi tagħha li hemm ġewwa, ossessjonata bil-passat u dobjuża milli twettaq dnubiet ġodda, imma Knisja li tieħu riski għax toħroġ il-barra u twettaq l-ordni tal-mulej meta hu stess għalilna għatuhom intom x'jieklu. U l-Knisja għandha dan id-dover dina is-sejħa biex tagħti lin-nies tad-dinja il-ferħ li tgawdi, li tfittex u li taqsam l-esperjenza tal-Vanġelu.